Żewġ pajjiżi li jmissu mal-istess baħar b'kulturi simili, però hemm ħaġa li tbedhom kemm xejn minn xulxin, in-nuqqas ta' negozju bejniethom. Dan kien l-element li spikka f'laqgħa f'Bejrut bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Prim Ministru tal-Libanu Taman Salam. Joseph Muscat qal li kważi ma titwemminx li din l-ewwel darba li Prim Ministru Malti qed iżur il-Libanu u sostna li hemm potenzjal kbir fir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Filwaqt li semma bosta setturi ta' kooperazzjoni, innota kif Malta tista' tipprovdi bosta servizzi għal kumpaniji fil-Libanu biex jippenetraw aħjar is-suq Afrikan, filwaqt li l-Libanu jista' jgħin kumpaniji Maltin jidħlu fir-reġjun. Dwar il-kriżi tar-refuġjati fil-Libanu, il-Prim Ministru qal li l-Ewropa tirrikonoxxi li l-Libanu ma jistax jitħalla waħdu. Sostna li hemm bżonn li pajjiżi żgħar bħal-Libanu jingħataw għajnuna li tistħoqilhom. Joseph Muscat esprima l-impenn u l-appoġġ ta' Malta għal kunċett ta' sigurtà u assigura li pajjiżna se jagħmel dak kollu meħtieġ għal paċi fir-reġjun. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru tal-Libanu stqarr li t-turiżmu huwa wieħed mis-setturi fejn iż-żewġ pajjiżi jistgħu jikkolaboraw. Sostna dwar l-importanza ta' paċi fir-reġjun Mediterranju, l-isfidi li l-Libanu qed jaffaċċja kawża influss ta' refuġjati mis-Sirja kif ukoll il-ħtieġa li jkun miġġieled it-terrorizmu. Il-laqgħa bejn iż-żewġ Prim Ministri segwit Business Forum bejn il-Kamra tal-Kummerċ tal-Libanu u dik Maltija. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-Libanu għandu jkun sieħeb importanti ta' Malta. Laqgħa li tula Joseph Muscat spjega li Malta hija ġurisdizzjoni sigura u stabbli li toffri mhux biss bieb għas-suq Ewropew iżda wkoll bieb għall-kontinent Afrikan, partikolarment l-Afrika ta' fuq. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Maltija Anton Borg irrimarka tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna u hemm potenzjal ta' tkabbir foqsma oħra. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ tal-Libanu qal li l-Libanu huwa miftuħ għall-investiment Malti f'diversi oqsma.